Grazzi li daw kolla li għatu s-support taħħom li dal-program Entertainment News u għet jamlu reklami taħħom waq dal-program. Immorru għattini intervista waq dal-program miħaj nuhu pjaċir nilqa diversi nies, insir nafhom ukoll iktar mill-viċin u anka nlaqgħahom magħkom it-telespettaturi. Manna lill-Marija Lewis. Grazzi ħafna tal-istadina tiegħek. Affarijiet żgħar bil-qalb kollha. Aħna llum ħanitkellmu dwar ħafna proġetti li għaddejja minnhom bħalissa, però fost l-oħrajn fuq il-video mużikali ġdid tad-diska An Angel li propju għadek hemm ħrixt dan l-aħħar. Illum ħankunu qegħdin inseguh fl-aħħar ta' din l-intervista, però xtaqtek tgħidli xi ħaġa dwar dan il-video, dwar din id-diska u għaliex propju minn tant diski għażilt li tagħti din l-interpretazzjoni tagħha u propju tagħmel video mużikali. Eżatt, jiena nista' ngħid inni ftit xhur mhux ħażin nipprepara biex nagħmel dan il-video bħalma tista' timmaġina jirrikjedi ħafna xogħol, ħafna background work, research, ħwejjeġ, lokalità. Konna team sabiħ ħafna li ħdimna flimkien, fil-fatt il-produzzjoni kien ta' Ira Productions, id-direttur Ray Mizzi u team Kevin Malija u Rosa Bella, ħdimna verament tajjeb flimkien u il-filmat proprja ħa 3 biex sar. Ġifiri 3 intensivi nistgħu ngħidu hekk. Però xogħol siwi ħafna li imbagħad meta tara l-prodott finali tgħid kull minuta li ħadna kienet worth it. Kollox hawn Malta ħadimtu. Kollox kellna lokalitajiet differenti, hawnhekk nieħu l-opportunità li nirringrazzja wkoll l-Eċċellenza tagħha l-President li oġobha sellifna l-ġonna privati tagħha u għandna xejn verament sbieħ ukoll hemmhekk, għandna kappella ġewwa l-Kalkara, il-bajja ta' San Tomas, il-bajja ta' Golden Bay, ġifieri għandna ħafna xejn differenti fih. Tajjeb, mela iqpgħu magħna fl-aħħar ta' din l-intervista ħassegu dan il-video. Però midher inti tħobbu mhux ħażin il-video għaliex kemm sentejn ilu kont għamilt il-video ta' interpretazzjoni ta' l-Ave Marija, ġifieri ta' talba Ave Marija. Fil-fatt ħanibdew naraw ukoll waqt din l-intervista. Xi tgħidli dwar dan il-video din id-darba kemm xejn immaġina differenti, ġifieri. L-istil huwa l-istess għaliex ħafna telespettaturi tajjeb ngħidu li forsi jiftakruni wkoll fi żmien li meta kont inkanta moħħti fil-grupp Star Bright. Ekku, kon ħansemmielek fil-fatt bdew jgħidu wis probabbli bħalissa ma' dik nafa. Nafa x'imkien, eżatt. Kibret dak xi wis probabbli qed jgħidu. Ekku, ekku. Nisperaw li ma nidirx kbira. Le, imma aħna kollha, aħna meta jibda jgħid żmien jinbidlu, xi tinbidel xi ftit. Aw min jinbidel għall-aħjar, jibda jidher daqs xi iżgħar. Nisperaw li dik. Tajjeb sa ħallu f'idejhom. Ma dak jiddeċidu huma sewwa. Jiena tajjeb li nista' ngħid li daw l-affarijiet kollha li għaddejt minnhom fi żmien li kont inkanta moħħi kollha huma esperjenzi li nġorrhom miegħi llum. Bħala stil nista' ngħid li sibt in-nix tiegħi fejn inħossni komda ħafna fis-stil Keltiku. Jiena barra li jiena nofżdemmi Malti, nofżdemmi Welsh ukoll, allura jisni daħħal dik in-naqra ukoll fil-mużika tiegħi. Nista' ngħid li però fil-bidu tal-karriera mużikali tiegħi kont bdejt bħala solista oriġinarjament u l-ewwel diska li qatt kantajt kienet l-Ave Marija, kont fil-kwajer tal-lokal tiegħi ġewwa l-Mosta u kienet l-ewwel opportunità li kellim kanta fil-Knisa tal-Mosta quddiem knisa nies u minn dejjem kelli dik ir-rabta magħha qabel ma mbagħad iffurmajna l-grupp. U ħafna nies kienu jgħidu li nixtieq recording tagħha, nkantaħħa f'divers postijiet, tiġijiet, okkażjonijiet u funzjonijiet u affarijiet. Però xtaqt nagħmel verżjoni differenti minn dik li mdorrijin nisimgħu. U l-ewwel darba li smajt tal-verżjoni ta' Kaċċini mill-ewwel laqtitni għax fil-fatt bħala kliem kull manda l-klima Ave Marija hija l-melodija li għandha żbuħija tagħha. U iddeċidejt li nagħmel dik u verament qiegħda l-qalbi wkoll. Ekku, u fil-fatt għawdejna daqsxejn dan il-video verament mill-isbaħ. Star Bright, sar minnhom. Uffiċjalment qatt ma xogħol jew għaliex għadna neżistu, però l-fatt li oħti tgħix Londra u jiena ngħix Malta fiżikament tagħmilha naqra diffiċli li nkunu nistgħu nipperformjaw regolari, forsi jekk jitiġi jew jiena mmur Londra iktar. Però ta' min jgħid li fl-2003 konna tlajna li tnejn li aħna ġewwa Londra minna 5 hemmhekk fuq il-mużika. Sa dan it-tant oħti ltaqat ma' l-lum ir-raġel tagħha, issettilja
emmek palissa għettejx, ma tistax tgħid, forsi xi darba tiġi lura wkoll. Però palissa għandha l-familja tagħha hi wkoll involuta fil-mużika minn naħa ta' hemmhekk u jiena minn naħa tiegħi hawnhekk. Tiltaqgħu ta' spiss jew? Nista' ngħid il-bond tagħna qatt ma deteriorat, ġifieri kienet ta' daw tibqa' verament qawwija, ġifieri. Grazzi għat-teknoloġija l-lum il-ġurnata tista' tibqa' f'kuntatt regolari, però dak li wkoll l-Ingilterra daqqa nitlajjin, daqqa tinżeli wkoll ħafna nies jiftakru l-omna wkoll fix-xena dejjem magħna tiġri magħna. I wkoll naqrek daqqa Malta daqqa Londra biex laħaqna qama tnejn. Ħames snin f'Londra, x'kont tagħmel hemmhekk jiġifieri? Rix kif kont tgħix? Naħseb waħda mill-ikbar challenges meta kont ngħix hemmhekk kienet li apparti mill-mużika inti l-lifestyle hija expensive hemmhekk ħafna lura ovvjament trid tagħmel xi tip ta' affarijiet oħra biex inti taqla ċertu income biex kont tista' tagħmel dak li tħobb. U għalhekk ġifieri din nista' ngħid il-ġurnata kienet tibda mill-ewwel inqandel il-kiter l-amplifier il-ħwejjeġ biex wara x-xogħol mill-ewwel nibqgħu sejrin il-venue fejn konna mmorru xi kultant sassija sa tgħidha filgħodu. Jekk pereżempju titlef it-train ikollok taqbad in-najdba u għandek satejn sejra lura d-dar, ġifieri esperjenzi, però ma jiddispjaċini xejn, iltqajna ma' ħafna nies fix-xena mużikali, mużiċisti differenti, konna nkantaw ma' session musicians differenti. Ġifieri għalkemm kien fiha d-batija tagħha, kien fiha l-pjaċir u dak l-eċitament ukoll. Ekku, proset. Naf li semmejna diversi affarijiet li qed tagħmel bħalissa, però nixtieq li taqsamu manka mat-telespettaturi tagħna. Naf li bnedma bħalek vera l-estejt il-video, imma żgur żomm ruħek impenjata dwar dik ix-xi ħaġa li tħobb sewwa l-mużika. Fil-fatt met kull darba li ngħid issa ħani qaf naqra, x'issa għandi bżonn naqra break. B'xi mod jew ieħor dejjem nivvinta xi proġett ieħor. Tkun ġo fik, il-mużika tkun ġo fik, hija passjoni, ħaġa li nħu pjaċir nagħmilha. Nipprova ninvolvi wkoll xi nies pereżempju f'dan l-aħħar video li għadni kemm ħriġt ftit tal-ġranet ilu an Angel, involvejt ukoll kemm nit-tifla toħti li ġiet apposta mill-Londra hija l-protagonista tal-video fil-fatt. Il-plot fil-qasir hija li jisni jiena qed inġedded dak li jkun jaħseb li hija jisa' jien meta kont żgħira u qed inġedded dawk il-memorji ta' tfulija u kemm nixtieq li għadni hemm. Imbagħad fl-aħħar hemm it-twist li fil-fatt inaqadna fl-imkien, risetet kienet binti jew hekk, ġifieri dak li jkun jinterpreta kif irid. U involvejt ukoll l-istudenti tiegħi li kont nagħlem l-iskola s-sena l-oħra, huma parti mill-kwajer, opportunità li għalihom kienet unika għaliex ħafna minnhom qatt ma kantaw, qatt ma kellhom opportunità ta' filming. Ġifieri naħseb li apparti milli ħadd pjaċir jien, kien hemm ħafna nies ukoll li kienu involuti u ħadu pjaċir tal-opportunità. Bħala studenti kien hemm 24, it-tifla toħti Martina Donnelly, u t-tim ta' Era Productions li huma tlieta, l-istilista tiegħi Nancy Abela li għannitni fil-kostumi, il-ħajjata, il-make-up, ix-xari, ġifieri. Tim kbir. Però nista' ngħid li f'dan it-tim iktar milli b'mod ħdimna b'mod professjonali ħafna, sirna wkoll isna familja peress li tqatta ħafna ħin flimkien. Ikun hemm dik il-bond u kważi kważi rabbejna ħbiberija. Importanti naħseb jien biex joħroġ ix-xogħol iktar professjonali u sabiħ u mill-qalb u x'vera biex ix-xena tax-show business tal-entertainment sewa tal-ispettaklu hija xaġa sabiħa li tkun qed toħogos tagħmilha għaliex inkella ma tkunx qed titrażmetti dak li inti tkun tixtieq. Marija, ftit malajr il-proġetti li għaddejja minnhom bħalissa jew inkella li ġejjin fix-xhur jew is-sena li ġejja. Iva, dawn iż-żewġ diski li għamilt kemm kaċċini Zave Marija kif ukoll An Angel huma żewġ diski singles li ħriġ li ħajamlu parti mill-album li qed naħdem fuq. L-album jekk il-bambini rrid ħanoħorġu s-sena d-dieħla li ħajkun taħlita ta' kanzunetti kemm anke ħandaħħal xi verżjonijiet oriġinali wkoll fihom. U kol fuq l-istess stil tiegħi, ġifieri stil klassiku keltiku. Għal-aktar informazzjoni, dawk li qed jarawna jistgħu jidħlu naħseb fuq il-Facebook. Għandi il-Facebook page Maria Lewis, jistgħu jidħlu fih u jkunu dejjem aġġornati minn xi xina għaddejja. Kif ukoll issa jistgħu jidħlu YouTube jekk jagħmlu Maria Lewis, Ave Maria, Maria Lewis An Angel, jistgħu jidħlu jaraw il-materjal tiegħi hemmhekk. Proset. Ħanħalli f'idejk l-istil tiegħek sabiex tintroduċi propju l-video tiegħek għat-telespettaturi li qed jarawna. Grazzi, b'mod speċjali lilkom kollha li qegħdin tarawni bħalissa il-kanzunetta An Angel minn għandi għalikom
Maria Lewis itilaw fuq YouTube jekk tixtiequ terġgħu tarawha, imma għal dawk li ħajraw l-ewwel darba An Angel. I wish I had your pair of wings. Had them last night in my dreams. I was chasing butterflies till the sunrise broke my eyes. Tonight the sky has blue to my eyes. What they see is an angel high. I've got to touch that magic sky and greet the angels in their hive. Sometimes I wish I were an angel. Sometimes I wish I from above. But that's just fine by me.